L-art tal-gvern f'Kordin fejn krolla bini li ħansat il-ħajja ta' żagħżugħ ta' 20 sena nhar is-Sibt li għadda ġiet mikrija lil persuna li allegatament huwa traffikant tal-bnedmin. It-Times irrappurtat li uffiċjali tal-Awtorità tal-Artijiet li ħabbat wiċċu m'akkużi ta' traffikar tal-persuni għandu rabta diretta ma' din l-art dan kif ġie żvelat li l-gvern kera l-art fejn se tiġrif lill-uffiċjal Kert Buħaġar u li ssejjeb tiegħu fin-negozju Matthew Schembri. L-istess ġurnal irrapporta li Buħaġar u meqjus bħala litel eminija tal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella, l-avukati ta' Buħaġar Franco De Bono u Walter Azzoppardi saħħu mat-Times li Buħaġar qed jiġħad li jagħmel xi ħaġa ħażina u qed jikkopera mal-investigaturi b'rabta ma' dak li seħħ fit-3 ta' Diċembru tiġrif illi fih nqatel żagħżugħ u weġġew 5 oħra. Il-ġurnal irrapporta li l-avventura ta' Buħaġar mal-Lands bdiet fl-2021 bħala xufier tal-Kap Eżekuttiv bir-records tal-Gvern juru illi f'temp ta' ftit aktar minn sena huwa ġie promoss bħala uffiċjal għoli fih dan l-uffiċċju ta' Robert Vella. Skont akkużi fil-Qorti Taljana, Buħaġar u żewġ Maltin oħrajn kienu involuti fi traffikar ta' immigranti bejn il-Libja u Sqallija. Huwa kien arrestat lura fl-2009 meta allegatament kien inqabad jittraffika l-immigranti wara li prova jaħrab lill-uffiċjali tal-Gwardja di Finanza permezz ta' powerboat. Ta' min ifakkar ukoll li anke Matthew Schembri xellef difreħ mal-ġustizzja din id-darba f'Malta fejn hu jinsab akkużat li allegatament qabbad żewġ irġiel biex iħebbu għall-eks kunjatu tiegħu. Fil-waqt li ġie spjegat li dan ma kienx l-unika kuntratt li akkwistaw dawn l-individwi minn entitajiet tal-gvern. Din l-art partikolari f'Kordin ingħatat lil Buħaġar u Schembri mill-Aġenzija Governattiva Indis bir-records juru li fuq l-art kellha tinbena fabbrika tal-Amara. Il-perit li ddiżinjat il-binja li waqgħet hija Adriana Zammit, impjegata ma' Infrastructure Malta. S'issa għadu mhux magħruf jekk Zammit ix se tiġi sospiża mill-impjeg tagħha jew le sakemm jintemmu l-investigazzjonijiet.